13 struttura tal-azzar għal gvieret tal-flyovers il-ġodda għal proġetti tal-Kirkop Tunnels u tal-Luqa Junction waslu f'pajjiżna minn Sevilla, Spanja. Dawn l-istrutturi jiżnu 580 tunnellata. L-istrutturi li se jsibbu posthom fiż-żewġ proġetti infrastrutturali bis-swit l-ajruport waslu fil-port il-kbir ftit tal-jiem ilu. Dawn il-proġetti jikkumplementaw lil xulxin biex jiffaċilitaw l-aċċess fl-akwati tal-ajruport. Fil-jiem li ġejjin dawn l-istrutturi se jibdew jitqiegħdu f'posthom biex bekk dawn il-proġetti se jkomplu jieħdu spinta il-qudiem. L-Aġenzija Infrastructure Malta ħabbret li l-ewwel strutturi tal-aħħar se jsibu posthom bejn nhar it-tlieta filgħaxija u l-erba' kmieni filgħodu. Il-proġett Kirkop Tunnels u Airport Intersection se jbiddel ir-roundabout tal-Gudja f'junction ġdida bi 3 livelli. Bmejna lejn Bir Żebbuġa, korsijiet ġodda lejn il-Gudja u l-ajruport u flyover fid-direzzjoni lejn il-mini ta' ħar Kirkop. Dan fil-waqt li l-proġett tal-Luqa Junction se jelimina ir-roundabout ta' Ħalluqa u minfloka qed jinħolqu mini u flyover. Minflok ir-roundabout se jkun hemm ukoll spazju miftuħ ġdid imsebbaħ bis-siġar u pjanti b'konnessjoni diretta għall-qalba ta' Ħalluqa. U stmat li flimkien dawn iż-żewġ proġetti se jnaqsu il-ħin tal-ivvjaġġar sa 74% f'kull direzzjoni tul ir-rotta. Filwaqt li eliminaw ukoll żewġ żoni li kienu magħrufin għall-aċċidenti billi ineħħu l-ħtieġa li vetturi jaqsmu kontra xulxin fiż-żewġ roundabouts. Dan il-proġett b'faċilitajiet aktar siguri se joqsu wkoll ir-riski ta' aċċidenti għal dawk li jkunu għaddejjin f'din iż-żona bil-mixi jew bir-rota. Il-proġetti se jkunu qed itejbu wkoll l-aċċess għall-ajruport u r-rotta lejn il-Port Ħieles li tnejn huma kruċjali għall-ekonomija Maltija.